Ekonomija b'saħħitha dik li gawdu minna l-familji u li tassigura futur b'saħħtu għal uliedna b'waħda mill-aspetti fundamentali ta' dan ix-xogħol ta' kwalità kundizzjonijiet mill-aqwa. U għalhekk li l-Gvern fil-baġit tas-sena d-dieħla mill-ġdid qed isaħħaħ lil ħaddiem Malti. Dan ħareġ ċar fiż-żjara li għamlu l-Ministru responsabbli mix-xogħol Byron Camilleri u s-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Andy Ellul fil-fabbrika ta' Nerico Caterers. F'din iż-żjara ġiet spjegata l-iskema ġdida li biha l-Gvern qed iħeġġeġ lin-negozji iżidu s-salarji tal-ħaddiema li jkunu ilhom magħhom għal mill-inqas 4 snin. Il-Gvern se jagħti sussidju ta' 65% taż-żieda sa' 780 euro f'Malta u 80% taż-żieda sa' 960 euro f'Għawdex. Il-Ministru Camilleri għalli dan u xhieda ta' kif meta wieħed jinvesti fil-ħaddiema tiegħu igawdi minn produzzjoni u impjegati ta' kwalità filwaqt li jgawdu il-familji. Diversi inċentivi li jistgħu jkomplu jinvestu fil-ħaddiem. Ikollhom anke aktar retention tal-ħaddiem. Bħala Gvern kommessi li nkomplu nibnu propju fuq dan il-budget illi ħajtejjeb il-qatt tal-familji tagħna, tan-negozji tagħna, tal-ħaddiema tagħna. Minnaħat jew is-Segretarju Parlamentari Ellul għalli dan u eżempju ċar ta' kif il-Gvern qed jaħdem biex ikompli isaħħaħ lil min iħaddem u lil ħaddiema. Sodisfazzjoni nnotajt ukoll ħaddiema li ilhom aktar minn 40 sena jaħdmu f'din il-kumpanija u allura dan jixed illi f'Malta għandna l-qalbna il-kondizzjonijiet tal-ħaddiema u propjament il-budget kien intiża lek. Id-direttur ta' Nerico Caterers Karl Zammit esprima sodisfazzjon għal miżuri imħabbrin fil-budget li se jkunu qed jgħinuh ikompli jinvesti fil-ħaddiema tiegħu.